Jekk il-ħidma lejn vot ta' 16-il sena għall-Kunsilli Lokali tkun ta' suċċess, il-Gvern se jkun qed jikkunsidra li jniżżel l-eta anke għal votazzjonijiet oħrajn bħalma huma l-elezzjoni ġenerali, dik tal-Parlament Ewropew u referenda. Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal dan meta ltaqa' mal-Kumitat Vot 16. Dan il-Kumitat immexxi miċ-Chairman Michael Cohen ippreżenta lill-Prim Ministru b'rapport tal-ħidma li l-istess Kumitat wettaq fl-aħħar xhur. Kemm il-Prim Ministru kif ukoll il-membri tal-Kumitat qablu li hemm ħafna xogħol xi jsir fosthom kampanja bilan li żgħażagħ jiġu mħeġġa jipparteċipaw. Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li Malta tista' tkun wieħed mill-ewwel pajjiżi li jdaħħal il-vot għaċ-ċittadini ta' 16-il sena u b'hekk ma nkunux qegħdin insegwu x'għamel ħadd ieħor imma nkunu aħna li noħolqu l-inizjattivi anke fuq livell Ewropew. Huwa mistenni li l-emenda dwar il-vot ta' 16-il sena tiġi ppreżentata fil-Parlament fl-20 ta' Novembru li ġej, fil-uq l-20 sena mill-bidu tal-Kunsilli Lokali f'pajjiżna. La darba tiġi applikata din l-emenda, żgħażagħ ta' 16-il sena se jkunu jistgħu jivvutaw għall-ewwel darba fl-elezzjonijiet tal-Kunsill Lokali fl-2015. Il-Prim Ministru żied jgħid li żgħażagħ għandhom jieħdu l-opportunità u mhux biss jikkuntentaw li se jiksbu dritt tal-vot mal-età ta' 16-il sena, imma għandhom jipparteċipaw fid-diskussjonijiet li għad irid isiru biex huma wkoll jingħataw id-dritt li jikkontestaw fl-elezzjonijiet bħala kandidati.